Il-Vanġelu tal-lum ikellimna dwar marda partikolari, marda kera. Għax l-iskop tal-Vanġelu mhux tant illi kellimna dwar kif Alla jkun kuntent, imma kif aħna nkunu kuntenti. Il-Vanġelu jkellimna dwar il-bniedem u Ġesu llum jitkellem dwar din il-marda propju biex jgħinna neħilsu minna. Isejħilha il-marda bil-Griek pleuroxija, mhix marda tal-qalb, laqas marda tal-moħħ, mhix marda tal-ġilda, lanqas tan-nervaturi, imma propju marda tal-bniedem kollu kemm hu. Kankru li jmiss kull parti tal-persuna. Li min din il-marda meta aħna b'mod żbaljat, forsi kultant mingħajr ma nindunaw, impoġġu l-flows fl-ewwel post. U meta tpoġġi l-flows fl-ewwel post ma tibqa' tara l-ħadd, biex ma tibqax tara l-ommok u l-missierek, biex ma tibqax tara l-ħutek, veru ma tibqa' tara l-ħadd. Ġesu darba fil-Vanġelu qal jew tħobb lil Alla jew il-flus, u kellu raġun jgħidha, ara kemm kellu raġun. Għax jekk jien impoġġi l-flus bħala l-iktar ħaġa importanti f'ħajti, mingħajr ma ninduna inħossni Alla. Għax bil-flus tagħmel kollox, jew minn għalik tagħmel kollox. U min jagħmel kollox? Alla. U allura b'mod żbaljat jien inħossni Alla. Sakemm ma tiġrix xi ħaġa li ma tistax tixtrija jew tħallas għalija bil-flus, u mhux tinduna ħafna drabi, imma tispiċċa f'depressjoni, tispiċċa fl-estrem liħor minn Alla, mill-quċċata tas-sema tinżel fil-qiegħan tal-art. U din xi darba oħra fil-ħajja tittiġri. Allura meta Ġesu lil dak iż-żagħżugħ jistaqsihu jgħidlu il-kmandamenti tafhom, jiġri l-ommok u l-missierek tirrispettahom, tisraq ma tisraqx, tikdeb ma tikdibx. Ġesu kien qed jippruvah il dak ir-raġel għaliex għax min ipoġġi l-flus fl-ewwel post, dawn il-kmandamenti isiba bitqila biex jobdihom. Isiba bitqila biex jekk tpoġġi l-flus fl-ewwel post, issiba bitqila biex tobdi l-kmandamenti. U tibda tiġġustifika kollox u s-serq jibda jsir profitt. Ommok u missierek jibdew isiru xkiel biex inti tilħaq u tasal fejn tkun waħħalt f'moħħok li tasal. Ħutek dawk li m'għandhomx flus tibda tqishom dubbien. Dawk li għandhom flus iktar minnek tibda tibża minnhom u tħosshom kompetituri tiegħek. Ara x'fixla tiġri fil-bniedem. U ma nindunawx, imma tiġri din il-fixla kollha fil-persuna. Jinsa l-bniedem min hu tassew. U allura Ġesu irid jgħinna nkunu nista' veru. Il-flus għandna bżonnhom u rridu naħdmu għalihom u sewwa li jkollna. Però ma nagħtuhomx l-ewwel post. Għax jekk ikollhom l-ewwel post, nimirdu bil-pleuroxija, naħsbu li aħna allat, nitilfu il-bearings, nitilfu l-orjentament, ma nibqgħux nafu tassew minn aħna. Għalhekk il-Vanġelu jixtieq il-ġiet lilna, jixtieq li aħna nkunu kuntenti. U għalhekk il-Vanġelu jitlobna biex imbagħad mas-salmista nitolbu lil mulejja tina
l-erf tiegħu, l-intelligenza tiegħu, jagħtina li naħsbuha kif jaħsibha hu. U jekk illejla qegħdin infakru il-50 sena, il-50 anniversarju mill-preżenza ta' dawn ix-xebbiet, ta' dawn it-tfajliet f'nofsna, ikkonsagrati lill-Alla, qegħdin infakru nies li kontinwament bil-ħajja tagħhom ifakruna illi l-flus mhumiex kollox. Waħda mill-affarijiet li għamlu dawn ħutna meta jgħixu f'komunità hija li jpoġġu kollox komuni. Kollox flimkien. Għax il-flus huma importanti, huma mezz, mhumiex skop. U kemm għandna bżonn illum, mod speċjali llum fi żmienna li nkunu xhieda, aħna b'mod speċjali aħna. Kemm għandna bżonn nkunu tassew xhieda fil-ħajja tagħna u l-flus inqisuhom bħala mezz, bħala strument u mhux bħala skop, mhux bħala għan. Naħseb li dan kollu qiegħed ngħid illejla idawwal ftit anki dak kollu li qiegħed jingħad dwar fil-gazzetti u xekk, fl-aħbarijiet, fir-radjijiet, dwar dik il-manuvra li se jsir mill-bank illi b'mod tradizzjonali jissejjaħ tal-Knisja. Il-Vanġelu jdawwal id-deċiżjonijiet u l-għażliet tagħna dejjem. Għal-ġid tagħna. Meta aħna l-flows impoġġuhom f'posthom, ma nħalluhomx imexxuna minn imneħirna, il-flows ingawduhom tassew. Kemm hawn nies li jgħaddu ħajjithom jaħdmu jistinkaw lejl u nar, jaħdmu jistinkaw lejl għaliex. Għax il-problema mhux li jilħqu somma, le. Għax meta tilħaq dik is-somma jien trid tirdupjaha jew trid tkabbara. Mhux dik il-problema hi l-kilba, il-pleuroxija li hemm ġo fik li ma jsodda u ma jwaqqafha ħadd u xejn. Għax dejjem trid qatt mhu biżżejjed. Bl-illużjoni, bil-ħolma li xi darba se tgawdihom. Imbagħad laqas igawduhom ta' warajk. Għax tħalli ħafna fuq xiex jiġġieldu. Sfortunatament. Il-mulejja tina l-grazzja tal-intelligenza. L-intelligenza tal-iskrittura. Il-mulejja tina l-grazzja illi dawn il-vokazzjonijiet, dawn l-għażliet ta' ħajja li joħod madwarna jagħmlu ikkonsagrati, nikkonsagraw lilna nfusna ruħna lill-Alla, jatina l-grazzja li nifhmu li mhumiex xi ħaġa tal-passat, li mhumiex storja, imma huma bżonn tal-bniedem tal-lum, bżonn tiegħi llum, bżonn tagħna llum. Li jkun hemm nies li dak li mpaċċbċu u dak li ngħidu u dak li jgħid il-Vanġelu narawh iseħħ f'demm u laħam f'esperjenza ta' persuni. Il-Madonna ta' Pino tatina lajnuna li nersqu dejjem iktar lejn bina Ġesu.